Il-Prim Ministru Abela ilna 6 snin nistennew jippubblika n-nefqa tal-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista dam differenza l-Alex Borx li pubblika n-nefqa tal-elezzjoni għal kap f'Ottubru, propju kif kien wiegħed. Din id-differenza bejn iż-żewġ partiti ħarġet bl-aktar mod ċar waqt attività politika f'taslima, fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jgħid li huwa tiżomm mal-wedid li għamel għax jemmen fit-trasparenza. Prim Ministru Robert Abela ilu 6 snin nistennew biex jippubblikhom tiegħu. Ġifieri jiena dejjem emmint fit-trasparenza u fl-accountability għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk anke mill-oppożizzjoni ma nkunux accountable, ma nkunux trasparenti, kif nistgħu nikkonvinċu n-nies? U allura għamilta premura li għan-nifsi li jien hekk ħanagħmel dal-pass li nkun kap tal-partit. Kemm l-affarijiet tiegħi, kemm l-affarijiet tal-partit inkunu trasparenti mal-poplu biex inġibu l-kredibilità. Fl-aħħar mill-aħħar għandek il-kredibilità tal-bniedem u tal-partit illi huma inline u rridu naraw li nżommu dik il-kredibilità. Għalhekk iva ippubblikajt in-nefqa illi kelli matul il-kampanja elettorali. Alex Borx ikkonferma wkoll li fil-mitjum tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista huwa ħajkun qed jippubblika l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Waqt li kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalist indipendenti Kim Kutajjar, Alex Borx għamel referenza wkoll għall-budget u sostna li dan il-budget ma tax direzzjoni ċara ta' fejn sejjer il-pajjiż. Irridu nibnu viżjoni u għadha ħankunu qed noħorġu din il-viżjoni fejn min tħalla barra ma ħalluħx barra, fejn jibqa' lura ma ħalluħx lura, fejn hawn il-problemi soċjali nindirizzaw il-problemi soċjali, fejn hawn dawn l-isfidi nazzjonali aħna nindirizzawhom mhux billi nikkritikaw imma billi noffru viżjoni, noffru l-proposti tagħna, proposti konkreti illi jsiru għal ġid tal-poplu Malti u Awċi kollu. Spjega li l-flus huma importanti, però l-poplu kollu hemm barra jaf li dawn mhumiex kollox u għalhekk hemm bżonn ħajja ta' kwalità u bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu. Illum nafu li il-fertilità naqset mhux biss minn aspett finanzjarju minħabba eżiġenzi finanzjarji, ma naqset minħabba il-kultura illi għandna f'pajjiżna. Minħabba li ħafna familji, ħafna koppji żgħażagħ huma iktar career driven, iktar jaraw il-karriera professjonali milli jkollhom it-tfal. Mela allura rridu noħolqu ekosistema f'pajjiżna fejn ikunu komdi li jkollhom it-tfal, irridu noħolqu ambjent aħjar. Kien hawn fejn għamel referenza l pajjiż madwar id-dinja fejn l-implementazzjoni tal-4-Day Week kienet suċċess. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li mhux ħajkun qed jieħu żieda ta' 1,700 euro għax din iż-żieda mhix waħda ġusta hekk kif il-kumplament tal-poplu kollu qed iħoss id-daqqa tal-għoli tal-ħajja. Intant Alex Borx qal li hemm bżonn studju ta' kemm hawn persuni barranin jaħdmu f'Malta u f'liema setturi qed jaħdmu. Dan fil-waqt li saħaq dwar l-importanza ta' investiment fl-isptarijiet, fit-toroq u fil-flotot bejn Malta u Għawdex fost oħrajn. Irridu nirrikonoxxu kien illi pajjiżi barra minn xtutna ħadmet u l-produttività żiedet ħafna, l-effiċenza żiedet ħafna, il-kwalità tal-ħajja żiedet ħafna. Għandek anke msieħba ġo pajjiżna li qed jgħidulek li taf taħdem, li rridu nibdew l-istudji, inkluż il-General Workers Union, il-UHM li qed jgħidu li taħdem. Għandek id-deputat Europarlamentari Laburista Thomas Bajjada wkoll li qed jgħid iddiskutuha. Spjega kif bħala Partit Nazzjonalista ħareġ diversi proposti għal min jixtieq jixtri proprjetà, e kif din hija waħda mill-akbar sfidi għaż-żgħażagħ. Alex Borx qal li Gvern ġdid Nazzjonalista jagħmel riforma fit-trasport tal-massa, fl-isptarijiet u fiż-żieda fil-popolazzjoni. Dan fil-waqt li wieqed li Gvern ġdid Nazzjonalista jagħti l-libertà lill-ġurnalisti biex dawn ikunu jistgħu jagħmlu xogħolhom. L-akkomodazzjoni affordabbli din hija waħda mill-ikbar sfidi li qed jaffaċċja iż-żgħażagħ. U rridu nindirizzawha. Bħala partit diġà konna ċari aħna u ħriġna diversi proposti ta' kif nistgħu nindirizzaw l-akkomodazzjoni affordabbli illi nżidu xi skemi ġodda u nsaħħu dawk li hemm. Fosthom ir-rent to buy scheme illi inti tibda billi tikri post tal-gvern, eventwalment dik il-kirja tkun investiment biex issir is-sit
tal-post li qed tikri. Sqar li dawn ix-xarejn bħala kap tal-Partit Nazzjonalista kienu xarejn pożittivi ħafna u għalhekk il-Partit Nazzjonalista huwa preparat biex jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Preżenti għal din l-attività f'Taslima kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perci Kalaxxone u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, flimkien ma' diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista.